رودريك جيرادا تويها 42 سنة من المارسا وهل 20 شهر حبس وملتة 3500 يورو. Dan wara li 10 snin ilun qabad fil-possess ta' ammont sinjifikanti ta' droga eroina li kienet jaħbi fil-gwarderoba fid-dar tal-kunjati tiegħu. Il-Maġistrat Natasha Galia Xiberas qalet li Gerada ma nstabx ħati għabbażi ta' traffikar ta' droga. Iżda il-possess ta' droga li kellu tur li dima kienet ċallużu personali tiegħu biss. Fid-dar tal-kunjati kienu nstabu 182 gramma f'sustanza eroina u 3300 euro fi flus. Prigjonier ta' 37 sena ġi liberat fuq akkużi ta' droga fuq kas li jmur lura għall-2006. Alan Grima li qed jiskonta diversi sentenzi fuq droga ma weħiex fuq dan il-kas wara li l-kas ġi preskritt hekk kif il-pulizija naqset li tresqu bl-akkużi. Fil-qorti it-tnejn filgħodu, Jorgen Fenek stqarr li l-kummenti li jagħmel Jason Azzopardi fuq ir-radju disa tiegħek ilu ikkawżalu danni irreparabbli. Id-difiża tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia argumentat li Jason Azzopardi qed jippreġudika l-każ meta waqt il-programm għandi xi ngħid li x-xandar is-sibt filgħodu mill-preżentatur Andrew Azzopardi huwa wieġeb li Fenek huwa ħati. L-avukati tan-negozjant qalu li jeżisti konflitti f'Azzopardi bħala Shadow Minister u deputat u anki avukat fil-prosekuzzjoni tal-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia. Id-difiża ta' Jurgen Fenek talbet lill-Maġistrat Rachel Montebello li qed tippreżedi l-kumpilazzjoni fil-każ li jinsab mhix li bih Fenek biex tisma' ir-recording tal-programm u toħloq rimedju. Dan il-każ isegwi wieħed fi żmien meta Edi Fenek Adami kien Prim Ministru ta' Malta u kien għamel kummenti li ġew interpretati bħala mod kif seta' jiġi preġudikat il-każ kontra ż-żewġ imħalfin li kienu mhix linja b'tixħim. Il-qorti qajmet mistoqsijiet fuq il-fatt li joħt l-arus tal-vittma Charlene Farrugia kienet ikkuntattjat lill-pulizija fuq lajbin ta' tfajla klezzjat wara li kienet iltaqet magħha. Dan wara li l-kumpilazzjoni tal-każ ta' Farrugia komplitt instema' fejn John Paul Woods qed jiġi akkużat li qatel lil din it-tfajla u ħeba ġisimha fis-swar tal-belt. L-avukat ta' Woods Roberta Bonello qafset li l-oħt l-arus ta' Farrugia biex tispjega għaliex kienet daqshekk inkwetata u qalet lill-pulizija biex jikkuntattjaw lilha u mhux lill-qraba tal-vittma.